Il-grupp parlamentari mhuwiex il-Partit Nazzjonalista. Hekk iddikjara l-kap nazzjonalista Adrian Dalija f'intervista ma' The Malta Independent. Dalija qal li huma l-kumitati tal-amministrattiv u l-eżekuttiv li jiffurmaw il-partit. B'dawn il-kumitati huma magħmulin minn nies qrib Adrian Dalija. Kumitati li għal Dalija huma l-organu tal-partit. Bit-tmexxija tal-partit l-eżekuttiv u l-amministrattiv imexxu l-operat tal-partit. Fl-intervista Dalija qal li d-deputati nazzjonalisti jiġu eletti biss sabiex jiddiskutu l-liġijiet fil-Parlament. Id-dikjarazzjoni ta' Adrian Dalija li qed inaqqas mill-importanza tad-deputati nazzjonalisti li jiffurmaw parti mill-grupp parlamentari tkompli tikkonferma kemm Dalija qiegħed iwarrab lid-deputati tiegħu li huma rappreżentanti tal-poplu. 3 deputati nazzjonalisti li tkellmu mal-lum qalu li l-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ilu ma jiltaqa' xarejn. Ħlief darba deputat nazzjonalista qal li fil-15 ta' April il-grupp parlamentari iltaqa' l-nofsija biss. Dan id-deputat qal li dakinhar kellhom jiddiskutu l-mozzjoni dwar il-mina bejn Malta u Għawdex. Fil-fatt ma ddiskutejna xejn u letteralment iddeċidejna kif se nivvutaw ftit qabel ma ttieħed il-vot. Għal dan id-deputat nazzjonalista. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm minkejja li Dalija qed istampa mod li inkwiet fil-grupp parlamentari għadu hemm. B'Dalija qed jażel li jwarrab lid-deputati nazzjonalisti mill-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.